Il-proġett tas Central Link mixi ġmielu anke waqt li t-toroq jinsabu żjed kwieti mit-traffiku u parti minnu saħansitra mistenni jkun lest sa Settembru li ġej. Waqt żjara fuq ix-xogħlijiet fejn anki l-ħaddiema qed jieħdu l-prekawzjonijiet meħtieġa waqt il-pandemija, il-Ministru Borġa ritmu li qabad il-proġett li se jmexxi aħjar it-traffiku fiċ-ċentru u tramuntana ta' Malta u li anki se jnaqqas l-emissjonijiet tal-karozzi. Ix-xogħlijiet infrastrutturali madwar il-pajjiż baqgħu għaddejjin, proġetti bħal Marsa Junction, il-Mini ta' Santa Lucia u oħrajn. Illum żorna x-xogħlijiet ta' Central Link fejn qed nantiċipaw li l-proġett għax qabad ritmu tajjeb ħafna, il-parti sostanzjali tiegħu dik tan-nofs mill-Palazz ta' San Anton sa l-Isptar Monte Carmeli tkun lesta fil-fatt sal-aħħar ta' Settembru li ġej. Sissa bdew jibnu l-pedamenti tal-korsiji ġodda bejn l-Imrieħel u Ħattard. Dawn ix-xogħlijiet kienu jinkludu l-iskavar ta' materjal, it-tqejjid u tisħiħ ta' pedamenti ġodda għat-triq u l-bini ta' medda twila ta' strutturi. Il-ħaddiema issa se jibdew l-iskavar u tqejjid ta' pajpijiet ġodda taħt l-art sabiex jissaħħu s-sistemi ta' drenaġġ u tal-quħ tal-ilma għax-xita. Mal-pjanijiet tax-xogħol ta' dan il-proġett żdiedu wkoll infrastrutturi ġodda għal dawk li jagħmlu użu mit-transport pubbliku u dawk li vjaġġaw bil-mixi jew bir-rota. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.